Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom il-melħ tal-art. Ma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu t-toma, ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed li biex jintrema barra u jintrefes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixelu l-mużbieħ u jqeduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-imnara. U hekk idawwal il-kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-imejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smawiet. Dan l-Evanġelu eżistijaj li l-Knisja qiegħda tħabbrilna u Evanġelu meħud mid-diskors tal-muntanja, jiġifieri kapitli 5, 6 u 7 mill-Evanġelu skont San Mattew fejn Ġesu huwa ppreżentat fil-qafas tal-Evanġelu ta' Mattew bħala Mosè l-ġdid illi qed jagħti l-liġi l-ġdida. Dil-liġi l-ġdida eżistijaj mhijiex liġi biex ngħidu hekk bħalma kienet il-liġi tat-Testament il-qadim li Alla qiegħed jagħti fl-10 kmandamenti biex jiġu osservati liġi esterjuri. Imma il-liġi l-ġdida li fiha jidħol dan id-diskors issib il-milja tagħha fil-persuna ta' Kristu. Mhijiex liġi ta' itra imma hija liġi ta' grazzja. U allura dan id-diskors iridu nifhmuh fil-qafas tal-grazzja ta' Alla li taħdem fina biex twettaq fina din il-kelma l-ewwel qabel kollox. Hija kelma li turina Alla xi jrid jagħmel fina qabel ma hija kelma li aħna rridu nosservawha. Importanti nifhmu hekk din il-bidla radikali li ġab Ġesu. Ġesu il-Vanġelu, il-kelma tiegħu mhix kelma li hija liġi biex aħna nobdu. Hija kelma li turina Alla xirid jagħmel fina u mbagħad aħna nikkollaboraw mal-grazzja tiegħu li hija l-ħidma tal-Ispirtu Santu fina biex ngħixu dik il-kelma. Imma l-ewwel qabel kollox din il-kelma hija dak li Alla jrid jagħmel fina. Imbagħad aħna nwieġbu għaliha billi ngħixuha b'kollaborazzjoni ma' din il-ħidma tal-Alla fina. Mela meta naqraw dad-diskors iridu nifhmu li Ġesu jrid jagħmilna d-dawl. Mhux qed jgħidilna kunu d-dawl, isna nkunu xi ħaġa u di għalilna saħna morru nagħmluha, le dak mhux l-Evanġelu eżisti. Inkella kun liġi ripetuta tat-Testament il-qadim id-dinamika tagħha. Mela l-mulej llum qed jgħidilna jien irid nagħmilkom melħ, jien irid nagħmilkom dawl. Mela l-ewwel responsabilità hija tiegħu. Dan il-Vanġelu daqs jitkellem minna mid-dixxipli ta' Ġesu, jitkellem minn Ġesu x'irid jagħmel fid-dixxipli tiegħu. U llum il-mulej irid jagħmilna melħ. Il-melħ eżistijaj nafu li huwa dak l-ingredjent li huwa ftit li jagħti t-toma, il-melħ huwa dak li anke li jippreserva. Jippreserva l-affarijiet. U allura Ġesu lilna irid jagħmel minna eżistijaj persuni illi aħna anke kien nkunu ftit bħala nsara. Aħna rridu nkunu dak li nagħtu t-toma u li nippreservaw it-tajjeb li hemm fis-soċjetà, fil-Knisja, kull fejn inkunu. L-eżempju li għatina l-mulej li nkunu melħ, allura huwa xi ħaġa li titqawwilna qalbna. F'mod speċjali meta nħossuna dgħajfa quddiem sitwazzjonijiet li huma akbar minna. Meta nħossuna numru żgħir quddiem ċirkustanzi fejn għandek tant u tant persuni. Illi pereżempju qegħdin jaħdmu favur ħaġa li hija ħażina u tkun grupp żgħir li qed taħdem favur ħaġa li hija tajba. Pereżempju sistijaj iktar minn żmien fid-dinja minn qed jaħdem favur il-ħajja, allura kontra l-abort jew kontra l-awtinazja, isib ruħu f'numru żgħir, ċirku żgħir ta' persuni fejn oħrajn ikunu ħafna iktar organizzati, xi drabi jitkellmu iktar, il-medja tagħtihom iktar prominenza, il-leġislazzjoni xi drabi tibda xaqleb il-mod favorihom. U faċilment li min jaħdem favur it-tajjeb, il-ġustizzja, il-valuri tal-Vanġelu jħossu numru żgħir. Dil-kelma tagħtilna x'qalbna.
Għax anke jekk aħna nkunu f'numru żgħir, il-mulej irid jagħmilna melħ. Mela fiċ-ċokon ma naqtawx qalbna eżistijej. Inti tista' tkun il-melħ fil-familja tiegħek. Forsi inti l-unika waħda, l-uniku wieħed li titlob. Il-raġel jew il-mara u t-tfal forsi nqatgħu mill-Knisja. Imminti dak il-melħ, il-persuna waħda li għadek titlob, taqtax qalbek. Int se tkun dak il ħatati toma differenti l-ambjent tal-familja tiegħek. L-istess tista' tkun inti il-melħ fuq il-post tax-xogħol. Meta forsi inti tkun intu forsi ieħor li temnu li titolbu li tmorru l-Knisja u l-oħrajn waqgħukom maċċajt taqtax qalbek. Int se tkun dan il-melħ. Min-naħa l-oħra, Ġesu jgħidilna li jekk aħna nitilfu l-imluħa tagħna u nitilfu l-imluħa meta nifqu ngħixu l-Vanġelu. Issa dillinna qed jgħidha d-dixxipli tiegħu, mhux minn ma jemminx, aħna li xi darba jista' jkun darba konna melħ u tlifna l-imluħa tagħna. Il-mulej jgħidilna isma' jiena rrid nagħmel dil-ħaġa fikom, perek ma tħallunix. Jekk titilfu dak li rrid nagħmel fikom, jekk ma tkunux dak li sejjaħtilkom li tkunu, allura anka intom tliftu l-iskop, mhux ħatisbu xejn aktar. Mela hawnhekk anke l-mulej jiftħilna għajnejna noqogħdu attenti li aħna mhux li nibdew fil-grazzja t'Alla, li nkomplu u ntemmu ħajjitna fil-grazzja t'Alla. Eżisti. Mhux li nibdew b'ħafna entużjażmu b'esperjenza ta' Ġesu, imma kif ħan nkomplu l-ħajja tagħna u kif ħadd intemm il-ħajja tagħna. Ġesu jagħtina wkoll sinifikat ieħor meta jgħidilna intom id-dawl tad-dinja. Sa Ġesu f'mument ieħor fil-Vanġelu ta' San Ġwan jgħidilna li huwa hu id-dawl tad-dinja. Minnu d-dawl hu jew aħna? Id-dawl huwa Kristu fina. Kif jgħid San Pawl f'waħda mill-Tritiju, Kristu fina t-tama tal-glorja tagħna. Kristu huwa d-dawl u aħna d-dawl. Imma aħna d-dawl li nirriflettu lilu u li jrid jiddi fina. Hekk hija l-verità eżistih. Ġesu jrid jgħix fina ħalli jkunu li jiddi fina. U Ġesu kif jixel fina, kif jiddi fina? Bil-preżenza tal-Ispirtu Santu. Jiena nixtieq nipproponi jekk dawn iż-żewġ affarijiet li l-melħ hija l-ħajja evanġelika li ngħixu il-Vanġelu, li Alla jagħmilna melħ Alla għamilna nies li ngħixu l-Vanġelu ta' Kristu u li nkunu daw li nirradjaw id-dija tal-Ispirtu t'Alla li jammar ġewwa fina. Bħalma fit-Tabor Ġesu jiddi dik id-dija hija l-glorja ta' Alla, aħna fina jiddi l-preżenza tal-Ispirtu Qaddis eżistijej. Allura dan id-dawl li jrid joħroġ minna hekk huwa d-dawl tal-frott tal-Ispirtu Santu. Il-mulej li jammar fina jiddi fina bil-frott tal-Ispirtu li huwa l-imħabba, l-paċi, il-ferħ, ir-rażan, it-tjubija, il-ħniena, il-maħfra, il-kontroll fuq nfusna. Dan huwa d-dawl eżistijej. Id-dawl tal-Ispirtu li joħroġ fina b'dan il-karattru tiegħu. L-Ispirtu li anka joħroġ fina ukoll imbagħad bix-xhieda li aħna nagħtu ta' Ġesu. Għaliex Ġesu għalinna meta jiġi l-Ispirtu Santu fuqna aħna nkunu xhieda tiegħu. Allura x-xhieda li toħroġ anka fl-opri ta' karità, l-emejjel tajba, l-opri ta' ħniena, li nżuru l-morda, li nżuru l-ħabsin, li nitimgħu minnu bil-ġuħ, li nisqu l-minnu bil-għaċ, li nlibsu l-minnu warbin, li nitolbu għal-ħajjin u għal-mejtin, li nagħtu pariri l-minnu ħosbin, li nagħlmu l-min ma jafx. L-Ispirtu Santu eżistijej jiddifina allura anka mhux biss bil-karattru tiegħu, imma jiddifina anka bil-dak li għettilkom li l-frott tal-Ispirtu, imma jiddifina anka bl-opri, bl-emejjel tal-karità eżistijej. U l-Ispirtu Santu jiddifina wkoll billi fina u permezz tagħna ikkompli jagħmel dak li għamel f'Ġesu. Ġesu li kien midluk, huwa l-Kristu, il-midluk, sabiex iwassal il-bxara tajba l-fqajrin, iffejja il-morda, jeħles il-mjasrin, ikkeċċi xjaten. Aħna msejħin li nkomplu nġibu s-saltna talla fuq dil-art eżatt kif għamilha Sidna Ġesu Kristu. U allura bekk l-Ispirtu Qaddis jiddi ġewwa fina. U dan kollu in-nies ta' madwarna eżistijaj jarawh. Jekk forsi mhux dejjem jissimgħu il-Kristu jkellimhom, jissimgħu il-vuċi ta' Kristu fil-Knisja, imma dejjem jistgħu jaraw l-emejjel ta' Ġesu permezz tagħna. U dan
mhux biex nidru aħna eżistiji, imma biex nagħtu glorja l-missier tagħna tas-sema. L-istess kif Ġesu kull m'għamel kien biex iwassal lilna għand il-missier, min jara lili ra l-missieri. Il-missier qiegħed jagħmel dawn l-emejjel tiegħu fija, jgħidilna darb'oħra Ġesu. Allura maħbubi tiegħi ejjew verament bħala nsara inkunu l-melħ tal-ard billi ngħixu l-Vanġelu, inkunu d-dawl tad-dinja billi nħallu l-grazzja tal-Ispirtu Santu taħdem fina, billi l-Ispirtu Qaddis jimmanifesta il-frott tiegħu, billi l-Ispirtu Qaddis jimmanifesta fina l-opri kollha tal-ħnina, billi l-Ispirtu Santu naħluh kompli jagħmel fina l-istess emejjel li wettaq Ġesu. Ħalli ħafna u ħafna nies fis-sempliċità tagħna jistgħu jiskopru mill-ġdid il-Alla il-missier fil-ħajja tagħhom.